Fil-jiem li għaddew il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil qal li l-Gvern Nazzjonalista ressa abbozz ta' liġi dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi għall-approvazzjoni tal-Parlament. Id-deputat Franco De Bono li fassal l-abbozz ta' din il-liġi iżda jgħid li l-verità hija għal kollox differenti. Jiena smajt x'qalu kemm Simon Busuttil u kemm il-Prim Ministru, it-tnejn li huma bażikament huma skorretti għaliex. Għax il-verità hija li jiena wara li sibt anki ammont ta' reżistenza jiena bqajt minbotta din il-liġi, draftjajta din il-liġi, preżentajta fil-Parlament, u allura Simon kien skorrett illi mhux il-Gvern preżenta fil-Parlament, imma jien preżentajta fil-Parlament. Il-Gvern minkejja illi kienet preżentata fil-Parlament naqas li tellaħħa għad-diskussjoni. Il-liġi ilha li kienet ippreżentata minn De Bono iktar minn sena. F'din is-sena li kien hemm mindu inti preżentajt bozz għal meta mbagħad ġi xolt eventwalment il-Parlament. Kellimt lil Lorenz Gonzo li xi ħadd ieħor biex forsi jiċċaqalqu? Diversi drabi. Minflok ta' vaganzi rekord lill-Parlament, il-Prim Ministru kien fid-dover illi jara li din il-liġi ta' importanza kbira tgħaddi mill-Parlament, jisħaq Franco De Bono. Jiġifieri il-Gvern minflok ma vaganzi rekord fl-Easter u fis-sajf, minflok ma rriduċa l-Parlament bażikament għal talking shop biex jipprova jevita voti imbarazzanti għalih, kieku l-interess nazzjonali kien jiddetta il-liġijiet ta' ċerta importanza bħal whistleblower act u bħal din il-liġi kellhom jittellaw għad-diskussjoni. Għalhekk wara 9 snin bħala Prim Ministru, Lorenz Gonzi żgur li huwa inqas wieħed li jista' jippunta subajh lejn xi ħadd. Jiena meta nisma' li kemm il-Prim Ministru, kemm il-Simon Busuttil jitkellmu fuq finanzjament tal-partit. Meta jinqabad it-topic, jiena naħseb il-Prim Ministru għandu minn xi jistħi fuq dat topic wara 9 snin Prim Ministru. Naqas li għaddi liġi kellu deputat li addirittura draft jaħjielu u xorta ra kif għamel biex jevita li jtellaħ diskussjoni. Jiġifieri żgur da mhux intitolat illi joqgħod jipponta subaħ leħa. L-abbozz ta' liġi dwar il-finanzjament tal-partiti politiċi imħejji minn Franco De Bono għandu lan ewlieni illi fost oħrajn jirregolarizza l-mod kif joperaw u kif jiġu finanzjati l-partiti politiċi f'Malta. L-abbozz imħejji minn Franco De Bono fih 30 paġna b'50 klawżola ta' liġi. Intant ma' One News Franco De Bono qal li kiteb lill-awtorità tax-Xandir biex jingħata dritt ta' risposta għal dak li qed jgħid il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil fil-konfront tiegħu. Iva, jiena llum ktibt lill-awtorità tax-Xandir għal darb'oħra għax huwa inaċċettabbli li bniedem bħal Simon Busuttil huwa minnu jagħmel xhur sħaħ jidher fuq ix-Xandir tal-Istat, jagħmel dikjarazzjonijiet fil-konfront tiegħi u x-Xandir tal-Istat li ma jtinix l-opportunità biex jiena nirribatti